Jien ma nagħmilx il-mużika għall-għajnejn imma għall-widnejn. Għadin, jien jisimni Xazej Grima, għandi 11 sena u l-kanzunetta tiegħi jisimha Ħajja Ġdida, kompożitur u awtur Awgusto Cardinali. Noħroġ barra nkanta niskanta l-kulħadd. Hemm firax ta' xemx nittandam dan il-wiċċ ruxat. Bħalma tkun mudella sbejħa li ssebaħ lek bħalk. Kollaġġ mill din il-ħajja veru li tittapprezza. Twejja ikuni nitħaq u jgħaddu malaj. Kollaġġ mill din il-ħajja veru li tittapprezza. U meta twejja ikuni nitħaq u jgħaddu malaj. Noħroġ barra